Basically, fej jidħol dal-affarijiet li semmejt. Ħalqodux nerġgħu nsemmuha għax anke nsemmihom jaqbdek ċertu nervi jaħseb wara. Nistgħu aħna nibdew nindirizzawhom b'affarijiet naturalissimi l-ewwel qabel kollox l-irqad. Tajjeb, hawn min jgħidlek iż-żmien ifejjaq. Fil-verità taf xi jkun qed ifejjaq l-irqad. Mela min pereżempju jibati biex jorqod, trauma ixini serja kemm serja, jekk minħabba fiha le għax hemm ħafna fatturi ma jkunx qed jorqod sew, idum aktar biex joħroġ minna u ħajħoss ħafna tqal milli. Mela aħna l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu naraw illi qabel ma norqdu naraw li qed nippreparaw ġisimna stess biex norqdu aħjar. Ma dik number one, ġieli semmejnihom ma ħansemmihom fuq, jekk jista' jkun norqdu fid-dlam ċappa, jekk jista' jkun di stramba kemm mistramba ma tgħidx kemm taffettwa nies Karl. Taf inti, speċjalment fix-xitwa tkun motti inti u l-mara, inti u r-raġel, inti u l-partner, whatever. U hemm tendenza li iktar ma ovvjament noqogħdu nitkixfu, inti bla ma nkxif terġa' tqom. Mela min hu very light sleeper, jekk jista' jkun anke jkollu isibu gvern tal-ieħu gvern tal-nirri eħdef. Ħalli mhux b'waħda xaħat tinkixef u xaħat dan, għax għandek min imbagħad diffiċli biex jerġa' jorqod. Ġifieri tinstema' tad-daħħ imma min ikun frustrat biex jorqod ara kemm x'ismu. L-ar ħaġa nistgħu nagħmlu illi qabel ma norqdu. U jien naħseb qabel ma tkompli nista' nikklirja waħda fuq xi inti qed titkellem. Mela Karl qal li n-nervi, l-istress għax jien niċċaqlaq u nqum ħafna. U jikxifni ħafna. Nagħtix iktar dettalji. Jikxifni għad. Programm ta' qabel id-disa. U x'jiġri? Ansjetà ma jitorqodx tajjeb mela. Karl beda jgħid l-ansjetà, l-istress, in-nervi daw l-affarijiet jaffettwaw is-sistema tan-nervituri. U aħna bħala ġisem sħiħ is-sistema tan-nervituri għandha ħafna correlation ma' kif inħossuna, kemm għandna weight, jekk għandek enerġija, iva le, allura ħanittakiljaw l-istress. L-ewwel ħaġa, l-aktar ħaġa importanti hija l-irqad. U għara dik ħad iġi l-eżerġizzju. Mela, ħanaqsam punti oħra, l-ar ħaġa nistgħu nagħmlu qabel norqdu naraw xi ħaġa illi tistimulana. Jew xi film tal-biża, jew xi tbaqbieqa, dak jħallina b'ċertu adrenalina, ċertu grinta illi hija l-opposta l-irqad. Aħna l-irqad irridu nirrileksjaw. Mela tagħmel xi sija biex terġa' tikkalma u tneħħi l-adrenalina biex ikollok. Eżatt. Issa biex nibdew nixxiftjaw għal l-ikel u x-xorb, mela xorb idealissimu l-qabel norqdu jsibu li huwa l-kamomilla. Issa kwalunkwe ħaġa li ħansemmu llum dejjem nieħdu parir jew ta' tabib jew ta' pharmacist qabel ma ovvjament narawx l-aħjar għalina, speċjalment min jieħu l-mediċini min għandu kundizzjonijiet mediċi, dejjem jieħu parir għax hekk huwa l-aktar safe. Jekk ma tkunx qed tikol biżejjed, jista' jkun li l-irqad. Hemm min jgħidlek jekk inkun bil-ġuħ inqum ikun qed titnikol kull ma nara, hemm min jgħidlek jiena nistgħu nkun hemm li ma norqodx, nistgħu nkun vojt norqod, individwu. M'hemmx. Però li hemm huwa gwida li aħna idealment biex ma ntelfux l-irqad, niklu l-aħħar ikla kbira, mhux qed ngħidu tieħu xi erba' kex u nazz l ħansammuhom minn nazz kombinazzjoni, qed ngħidu l-ikla kbira d-diner tipprova tħalli 3-4 sigħat bejn l-aħħar ikla u l-irqad għax għandek min anka itelfu mill-irqat ikun kieli ikla kbira. Għandu jkollna ħin x'kien imor norqdu anki aħna l-adulti? Iva, fis-sens li hemm studji Karl illi juru li jekk torqod bejwet wara fl-istess ħin u tqum fl-istess ħin qed tipprogramma l-moħħok illi hu qed jipprepara għal fiex ħin ħadd tmur torqod. Jekk jista' jkun anke jkollok rutina tgħid training dejjem nagħmlu eżempju fit-talħin tal-ġurnata għax ġisimna tantu kapaċi u bravu Karl illi ikun jaf li daqġej training, allura jibda jipprepara kanka fis-sistema nervuża tiegħek. Ikun jaf li dal-waqġej l-irqad, mela jibda jippreparak ukoll. Mela inti jekk tidħol f'rutina, tajjeb, bħalma tkom rutina tal-programm. Intom ma tagħmlux Facebook post filgħodu tajdu, isma' llum il-programm ħanibdew fil-11 ta' filgħodu. Jiġi għadaw tajdu, isma' il-programm l-oħra nibdew fis-sija, le għandi schedule. Mela kif għandek schedule biex tipprepara l-programm, hekk ukoll ġismek jista' jipprepara ka training u jipprepara għall-irqad. Norqdu bejwet uħor fl-istess ħin u nqumu fl-istess ħin. Kemm il-darba nistgħu fil-ġimgħa, għax ovvjament jekk pereżempju sitt ħriġna. Il-ġimgħa ħriġna. Jew ħadd forsi bqajt tistrih naqra żejjed. Eżatt, u mhux qed ngħidu l-Karl, sorry sekonda Mark. Mhux qed ngħidu l-Karl li jgħidlek Romejna, it-8 u nofs, nofsi oħra suppost riq qed imxi lehem. Għax ovvjament xek. Tittejx naqra Karl. U kulħadd naħseb għandu ir-rutina tiegħu. Jiena ninduna jekk norqod iktar tard minn nofs il-lejl filgħodu ħanqum għajjien. U kulħadd isu jinduna. Għajjien iktar bis-soltu? Inkun iktar għajjien mis-soltu. Jiena normalment. Għajjien iktar milli jekk inti llum for din. Illum għajjien.
Il-bira ħirqat fissija Inti u għat li nħossa. għax il-lum il-ħosni ġejja Għajjien, le, eżatt, u l-lum inħossa. Għax Ndum irqat iktar tard. għax irqattart, irqat dik is-sija tard, jekk norqod. Tistax torqod iżjed? Fil-fatt għalhekk Però ma anka stajtx, ovvjament. Kiku stajt. Kieku stajt kont norqod iktar u kont inħossni fil-fatt għalhekk aħna probabbilment it-tfal ukoll irraqduhom f'ċertu ħin kważi ċertu lejn ħin. U l-istess. ninduna. Għaliex iqumu iktar b'saħħithom u Proset, jkunu it-tifla tajbin biex tiegħi kont- jikkonċentraw anke l-iskola. ħafna. Dik kont liftila r-rutina, t-tifla xi kultant kienet torqod fi 11, 11 u nofs. Tu lejt, it-tifla qatt ma torqod iktar iktar tard mill-10 u ninduna kemm tqum ħafna iktar aħjar u iktar iffukata u tiġi mill-iskola ħafna iktar miskina enerġetika u hekk. Semmejt dikla ta' fil-għaxija. Sewa. Għaw ħafna nies illi jiklu fil-għaxija, għaw ħafna oħrajn illi għandhom il-lussu li jistaw jiklu l-ikla tajba tipo u għall-lanċ, jinaf fil-sija, fil-satej u fl-ofsinar, u mbagħad fil-għaxija jieħdu xi ħaġa ħafifa. Sewa. X'inhu l-ideal fl-opinjoni tiegħek? Pereżempju tajjebek li kieku aħjar kieku fil-għaxija ma niklux dik l-ikla l-kbira? Mela, ara, ix-xjenza lek sabiħa, Karl, qabel kienu jgħidulna pereżempju, ma nafux minn fejn kienu ġabuha, imma insomma, illi il-carbohydrates fil-għaxija ħżiena għax imorrulek xaħam. L-ewwel qabel kollox, huma il-carbohydrates żejda bħal huma x-xaħmijiet żejda illi ħajmorrulek f'xaħam żejjed, għax da kollox għandu f'postu. Però li jsibu illi il-carbohydrates mela ħansemmu l-aktar li huma ideali għalina. Il-frott, patata, ross, qed insemmu kinwa, ċiċri, chickpeas, eccetera, daw il-familja. Jekk noħduhom fil-għaxija, isibu li għandhom effett illi bieħ jgħinuna noqdu aħjar. Mela qabel kienu jgħiduna tikux carbs wara s-sitta, fir-realtà. Konsi ngħidilu di. Konsi ngħidilu. Jibgħatu torqod iktar biex kemm għatlu jiena dik il-mistoqsija. aħjar. Le, mhux għandek ir-ross, għandek li għandek il-carbohydrates, għandek il-kinwa li fiha wkoll, għandek il-frott li għandek hemm bil-patata. Ċbek inti tikol Aħjar miexi. Proset, ara, inti għandek immaġna għandek budget, Karl. Aħjar miexi. il-pasta. Hemmhekk ġej. Il-pasta Mela- hija carbohydrates imma tipprova. Ma Sewa, tantx. ara, Xi biċċa laħam forsi. mela immaġna għandna budget. Protein, zo. Per eżempju, il-tank tal-petrol tiegħi jiflaħ jieħu 2 litri. Per eżempju, il-tank tal-ilma tal-karozza jiflaħ jieħu litru ilma. Taż-żejt jiflaħ jieħu ċertu ammont ta' żejt. Mela immaġinaw li aħna b'ġisimna wkoll għandna bżonn ċertu ammonti minn kollox, mill-proteini, mix-xaħmijiet u mill-carbohydrates. Issa dawk għandna vantaġġ kbir. Illi waqt li aħna xorta nibqgħu bl-ammonti tajbin, jekk ovvjament nafu x'qed nagħmlu idealment taħt gwida ta' nutritionist, jien nista' noħodhom fi xina komdu. Mela jiena pereżempju Karl flok ma nieħu il-lunch tiegħi bil-carbohydrates, flok ma nieħu l-lunch eżempju bir-ross, bil-patata jew bil-frott, dak inħallihom għal filgħaxija. Biex ma tagħmilx times two. Biex ma nagħmilx times two, għax jiena xorta għandi kontrolli ta' kemm għandi bżonn, iż-żejjed ħajmur xaħam. Fimtu l-kal, għax insemmejt il-carbs, allora kal meta semmi il-carbs ma tiġih hija Laġin. laġin. Imsa xejn, u xorta, ejja ngħidu li inti matul il-ġurnata mill-ħobs. Hemm ħafna. Imma ejja ngħidu li inti matul il-ġurnata għadek ma lħaqx jew għadek ma ħaddx il-carbohydrates li għandek. Tista' toħodhom fil-għaxija. Tagħmel tajjeb anzi isibu li biex torqod illi inti toħodhom fil-għaxija. Għalhekk saqsejtek dik il-mistoqsija, meta inti jista' jkun li ma tkunx qed tikol tajjeb meta ma torqodx. Għandek min pereżempju. Għalhekk inti bat min jikol risposta hekk. risposta, ma naħseb it is make sense ukoll Jagħmel fortek sens. li jkun li mhux qed jagħmel il-kalkulu tajjaw kif suppost, għal dak li jkun Ara, jista' jkun li mhux qed jorqod sew. U marret li l-ħadd li Ma jorqod joqgħod sew. jaħseb li joqgħod ikkalkula kollox, tax dik hija xogħol in-nutritionist li idealment għal minn minna jixtieq pjanta l-ikel personali jitkellem ma' nutritionist jew dietitian kwalifikat. Imma li qed ngħidu huwa illi aħna nistgħu nżommu prinċipji bażiċi kif ġieli semmejna. Jekk jiena nofs l-ikel tiegħi f'ġurnata b'kollox ġej mill-proteini, nofsu, tajjeb, imbagħad jibqa' li dak il-kwart u l-kwart ieħor, kwart minnu li baqa' li ħajkun karboidrati kif qed insemmu, u l-kwart ieħor dejjem għandek post għal xaħmijiet tajbin u għal ħxejjex. Tajjeb, min irid iktar ikun preċiż u speċifiku hemm in-nutritionist. Imma Jiena